Il-Partit Laburista m'għandux jieħu l-lezzjonijiet mingħand minnu politikament ipokrita. Għal dan il-kandidat għal President tal-Partit Dr. Alex Xiberras fid-dawl tal-aħbarijiet riċenti dwar Roberta Metsola. Dr. Xiberras innota kif Metsola tuża kejl mod fejn tidħoli u kejl differenti għal ħaddieħor u fil-waqt li dan seta kien ta' sorpriża għal Ewropej oħrajn, żgur li ma kienx għal Maltin, speċjalment dawk li ħadnu twemmin politiku Laburista għax tali ipokrezija jgħixuha ta' kuljum. U nnota kif li kieku dan ir-rapport kien jikkonċerna membru ta' xi qarib ta' xi ministru jew uffiċjal tal-Partit Laburista, kieku l-Partit Nazzjonalista kien jagħmel kruċjata. Kompla jgħid li dan juri biċ-ċar li l-Partit Nazzjonalista baqa' ma nbidilx u li l-politika tiegħu ibbażata biss fuq l-opportuniżmu u l-attakki personali. Dr. Xiberras saħaq bis-saħħa li fid-dawl ta' episodji bħal dawn joħroġ biċ-ċar li bħala partit iridu noħorġu minn qoxortna u nkunu aktar sodi fl-argument li l-ebda oppożizzjoni ipokrita u populista miset tħamrilna wiċċna. Tenna l-importanza li l-Partit Laburista għandu jwassal messaġġ ċar u determinat u li biex dan iseħħ hemm bżonn li l-istrateġija tal-komunikazzjoni tal-Partit Laburista tissaħħaħ. Hemm bżonn li bħala Partit Laburista nsaħħu l-vuċi tagħna x'nibqgħu aħna l-unika forza progressiva vera f'dan il-pajjiż. Issa li f'daw l-aħħar jiem ġiżvelat stejjer fuq Roberta Metsola dik li tixtieq tkun għada pitada Prim Ministru ta' dan il-pajjiż illi mhux biss impjegat lir-raġel ta' oħta fuq paga 20,000 mhux biss ukoll issa illi anke r-raġel tagħha qed jirrappreżenta interessi kbar fis-settur marittimu b'influwenza fuq liġijiet Ewropew, huwa ċar li waqgħu il-maskli illi l-Partit Nazzjonalista m'għandu xejn ħlif politika ta' ipokrezija, politika ta' attakki personali u politika illi populista mingħajr ebda viżjoni għal dan il-pajjiż. Dr. Xiberras qal ukoll li jemmen bisħieħ li l-mezzi komunikattivi tal-partit, inkluż il-One u l-midja soċjali tiegħu għandhom jingħataw ħajja ġdida u kemm il-darba d-delegati għatuh il-fiduċja se jara li dan iseħħ.